al Partit Nacionalista saj me mbusotil apelar el Gvern Laburista bish pa jibqan shen izzel isa Malta fil-ħama u ma jibqan shi persistri fil-arroganza u fil-spalli bin-nomina tal-Leo Brincat għal-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Saj me mbusotil amendan l-appell meta kien qed jitkellem fil-każin tal-Partit Nacionalista fil-naxxar u sostna li l-Prim-Ministru Muscat issa se jinsisti li wara li l-nomina tal-Leo Brincat m'għaddietx mill-Parlament Ewropew din tkun approvata mill-Kunsill tal-Ministri. Sajmi Busuttil għal il-ħtija ta' dak li ġara dwar Leo Brincat ikollha tal-Prim Ministru għax kien hu li ħalla lill-Ministru Konrad Mizzi fil-kariga wara li nkixef li għandu kumpanija sigrieta fil-Panama. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li ma kinux biss id-deputati tal-Partit Popolari Ewropew li votaw kontra n-nomina ta' Leo Brincat għax il-maġġoranza kbira kontrih turi li kien hemm soċjalisti, liberali, konservattivi u ħodor li wkoll votaw kontra Leo Brincat. Il-Kunsill Ewropew ma jistax jinjora l-vot qawwi tal-Parlament Ewropew dwar in-nominat tal-Gvern Malti. Kliem l-MP Soċjalista Anna Gomez f'kumment li tat li s-sit tal-aħbarijiet ibbażat fi Brussell politiko.eu. Gomez ikkommentat ftit wara l-vot fil-Parlament Ewropew li fih in-nominat ta' Muscat falla mill-vot tal-membri parlamentari Ewropej dwar in-nomina għall-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Kollox 381 MP ivvotaw kontra Leo Brincat u 229 ivvotaw favur fil-waqt li 58 astjenew. Is-sit politiko.eu rrapporta li l-vot tal-Parlament Ewropew u inkwetanti għal Malta minħabba li fl-ewwel nofs tas-sena d-diela se toħu f'idea l-Presidenza tal-Kunsill Ewropew. Matul il-lejli għadda persuna jew persuni mhux magħrufa daħlu fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'ħal Tarxin bl-iskop li jisirqu. Il-ħallil jew ħallilin għamlu ħerba fil-każin bl-iskop li jsibu minn fejn jisirqu xi flus. Din it-tieni serqa f'ftit ijiem f'każini tal-Partit Nazzjonalista hekk kif ftit tal-Jim ilu saret serqa oħra fil-każin ta' Marsa Scala. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker prezenta l-viżjoni tiegħu ta' kif għandha tkun l-Unjoni Ewropea la darba r-Renju Unit joħroġ mill-grupp tal-pajjiżi. Fid-diskors tiegħu Juncker wissa li l-Unjoni qed ħabbat wiċċa ma' battalja għall-eżistenza tagħha, għalkemm wissa li l-Brexit ma jfissirx li l-Unjoni Ewropea trollat. U wissa wkoll li mhux se jkun possibbli li r-Renju Unit jagħżel dak li jkun jaqbillu biss meta jkun qed jinnegozja l-ħruġ bħala membru. Partikolarment fejn jidħol is-suq intern. U fil-kapitali Griega Ateni llum saret l-elezzjoni għas-suċċessur ta' Michel Platini fil-kariga ta' President tal-UEFA. Il-kandidati kienu tnejn Sloven Alexander Čeferin u l-Olandiż Michael van Praha. Kien Čeferin li ġab l-akbar ammont ta' voti u għalhekk se jkun il-President il-ġdid tal-UEFA. F'isem l-MFA jivvota l-President Norman Darmanin de Majo Malta tkun waħda minn fost 55 assoċjazzjoni li votaw. Čeferin se jżomm il-kariga għad tliet snin li ġejjin, il-perjodu li kien baqalu fit-tmexxija Platini li kieku ma kellux jiżenja minħabba akkużi ta' tixħim. Il-ħin bħalissa l-erba' u erba' minuti. Fis-sitta nkunu magħkom bulettin sieħ ta' Net News fuq Radio 101. Radio 101 Weather. U t-bassieta temp għal kumplament tal-jum, il-temp il-lum mistenni, kompli kun sabiħ li jisir lokalment, ftit imsaħħa bil-lejl. Viżibilità tajba. Rjaħ ħafif minn nofsinhara xlok. Baħar ħafif, mbagħad ftit li xejn. L-ora temperatura 29 grad Celsius, l-inqas il-lejla 21 grad, temperatura tal-baħar 26 grad Celsius.